jaqbad u joqtol in-nies u jaħraq id-djar. Fuq il-channels qed jgħidu huwa l-gvern fuq l-art huma ISIS, terrorizmi, joqtluk għax m'intix Musulman. Barbarizmu dak li qed taffaċċja l-komunità minoritarja ta' Druzi fis-Sirja hekk iddeskriva sitwazzjoni Sirjan b'ċittadinanza Maltija li nqabad fil-konflitt wara li Marizul il-familja tiegħu f'Suwejda raħal ta' Druzi fis-Sirja biex jipproteġi lilu lil familtu. TVM News mhux qed ixandarismu. Ir-reperkussjonijiet fuqhom il-Gvern Sirjan għalilna jaf ikunu terribbli. F'Suwejda id-Druzi jinsabu assedjati. Huma primarjament jgħixu fil-Libanu, Sirja u Iżrael b'komunitajiet iżgħar fil-Ġordan. Il-persekuzzjoni għalihom mhux ġdida, spiss ikunu fil-mira tal-militanti Iżlamiċi. Wara l-waqgħa tal-gvern tal-eks President Bashar al-Assad, il-gvern ġdid Sirjan ftehim mal-komunità ta' Druzi biex jidħol Suwejda u l-qalba fil-poter issir mingħajr taqlib. In-nies laqgħuhom kif daw jitlu ġo djar minnu mhuwiex Musulman. Jaqbdu joqtluh, qatlu xaba rġiel, nisa, tfal, għalquna, ilma m'għandniex, ikel, hemm bejbej ta' xarej laqas għandu ħalib, hemm ħafna nies ġo djar qatluhom, daħluhom bħala gvern u bħala soldati kif daħluhom nies fitħulhom il-bibin, serquhom, ħadulhom kollox u qatluhom. Għandna ħafna nies mejtin ġo toroq. Il-filmati li waslu lna tal-qtil bl-addoċ huma ta' tkexkix, uħud minnhom mhux qed inxandruhom. Hemm ħafna nies mejtin ġo djar, ħadu xaba nies magħhom u llum aħna qegħdin msakkrin qed jippruvaw jitlulna ġo r-raħal, in-nies tar-raħal qed jippruvaw jiddefendu lilhom innifishom, imma m'għandniex ikel, m'għandniex ilma, għandna bżonn l-għajnuna, għandna bżonn l-UN, għandna bżonn l-Ewropa, l-Iżrael qed tgħinna kemm jista' jkun. Massakru ieħor għalli sar fl-isptar ta' Suwejda li safa attakkat tal-arrieda b'tobba u infermiera maqtula. Spiżeriji serquhom kollha, qabdu fetħu ħarquhom fejn ma serqux ħarqu, ġifieri ħadu l-affarijiet li jistgħu jieħdu u l-komplement ħarquh, ġifieri laqqas mediċina ma ħallu. Għandna bżonn mediċina ta' tfal, għandna bżonn il-ħalib. Wara li Iżrael fetaħ front ta' attakki fuq bini tal-Gvern Sirjan f'Damasku l-ħadd li għadda, fl-aħħar żvilupp il-Gvern Amerikan għalli żewġ naħat waslu fi qbil biex tintemm il-vjolenza li ħakmet lil dan ir-reġjun fin-nofsinhar tas-Sirja.